presente al mistero, tale bello, tale spirito santo. Amen. El pace macum. Illumilt aina l'occasione veramente speciale, il hamsoshin anniversario da tua ifta National Audit Office, e anche la kifna fuq bil-Malti, l'Uffiċċju Nazzjonali għal-Verifika, jew tal-Verifika. Il-Knisja qiegħda tfakkar inna n-nit ta' Ġesù, lil San Joaquin u Sant'Anna, kif nagħmlu kull 26 ta' Lulju. U aħna l-Maltin ukoll niċċelebraw is-60 anniversarju mill-mewt tal-maħbub Dun George Preka, jew San George Preka li miet bħallum 60 sena. Ħafna anniversarji, ħafna raġunijiet li ngħidu grazzi. Mal-lum edinaw fil-Konkatedral ta' San Ġwan miġburin mal-Uffiċjali Olja bi rappresentanza ġentili tal-President tal-Kamra, tal-Rappresentanti, tal-Mr. Speaker, tal-Ministri, tal-Ġustizzja, u Ministri oħrajn, rappresentanti personalitajiet distinti, biex inkomplu nimpenjaw ruħna għas-sens ta' responsabilità, ta' accountability fil-pajjiż. Li huwa s-sinsla tad-demokrazija vera. Fil-bidu ta' din qudiesa jew nitolbu maħfra ta' kemm il-darba ħsibna li aħna nistgħu nagħmlu li rridu fil-ħajja. Li r-regoli ma japplikawx għalina. U fl-istess inqas niftakru bħalma nagħmlu f'kull anniversarju f'talba qasira ma sinifikanti u profonda li għallimna San George Preka. Grazzi, Signor Alla, u għahfirli, Signor Alla. Grazzi, Signor Alla, u għahfirli, Signor Alla. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Iħenna li nalla li jista kollox, jaffrinna d-nubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Mulej Alla ta' missirijietna inti ħtart l-San Joaquin u l-Sant'Anna u tajtom il-grazzja li minnom titwilet om ibnek ma'mul bniedem. Bit-talb tagħhom għamel li aħna niksbu s-salvazzjoni li jintwet lill-poplu tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Arim il-ktib tal-profeta Ġeremija. Dan jgħid il-mulej. Għajnejja jxerdu dmuħ lejlu nar bla jeda. Għax ix-xebba bint il-poplu tiegħi ħadet daqqa kbira u tfarket. Ġerħa bla fejqan ġarbet. Jekk toħroġ fir-raba hemm issib il-mejtin bix-xabla. Jekk nidħol fil-belt insib il-mifnija bil-ġuħ. Għax imqari il-profeta u l-qassis jiġġeraw mitlufin fil-pajjiż. Tlaqt int il-ġuda l-kollox, stmellejt int il-Sion, għalissa għatna bla ma hemm fejqan għalina. Stennejna s-slim u ma għandna ebda rizq. Żmien il-fejqan u warana imwerura. Aħna nafu mulej bid-nubietna, bil-ħażen ta' missirijietna, għax nibna kontrik. Minħabba f'ismek tiċħadniex, tkażbarx it-tron tal-glorja tiegħek. Ftakar, tiksirx il-patt li għamilt magħna. Hemm xi ħadd fost l-allat firħa tal-ġnus li jista' jibgħat ix-xita? Jew jistgħu jagħtu weħedhom is-smewiet gliegel tal-ilma? Mhux inti l-mulej Alla tagħna? Fik it-tama tagħna għax int għamilt dan kollu. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorial, fġiħ is-sibħ tal-isem tiegħek mulej eħlisna. Tiftakrilni x-ħtijiet tal-imodi fit-texejja u l-qana biħnintek, għax ninsabu mifnija għall-aħħar. Fġiħ is-sibħ tal-isem tiegħek mulej eħlisna. Enna u Alla Salvatur tagħna, fġiħ is-sibħ tal-isem tiegħek.
Eħlisna waħfrilna d-nubidna minħabba li semtijek. Fġiħ il-sebħ tal-li semtijek mulej għalisna. Ħajasal qoddimek il-fiq l-imsijasrin fil-kobor ta' għawidek. Salva l-dawk li huma l-mewt. Fġiħ il-sebħ tal-li semtijek mulej eħlisna. U aħna il-poplu tijek u l-merħla tal-mera tijek nizuk ħajra l-dejjem minn żmien għal żmien inxandru tifħirek. Fġiħ il-sebħ tal-isem tijek mulej eħlisna. Żerrija il-kelma ta' Alla. Dak li jiżra ż-żerrija huwa Kristu. Kull min isibu għandu l-ħajja ta' dejjem. Qari mill-Evanġeljum qaddes skont San Matteo. F'dak iż-żmien Ġesù ħalla n-nies u mar id-dar. Resu lejh id-dixxipli tiegħu u qalulu fissirilna il-parabola tas-sikrana fl-għalqa. U weġibhom dak li jiżra ż-żerrija t-tajba huwa bin il-bniedem. L-għalqa hija d-dinja. Iż-żerrija t-tajba huma wlied is-saltna. Is-sikrana huma wlied il-ħażin u l-għadu li żarahha huwa x-xitan. Il-ħsad ifisser tmim id-dinja u l-ħasada l-anġli. Mela bħalma s-sikrana jiġbruha u jaħarquha fin-nar, hekk isir fi tmim id-dinja. Bin il-bniedem jibgħat l-anġli tiegħu u huma jiġbru barra mis-saltna tiegħu kull ma jġib it-tfixkil u kull min jagħmel il-ħażen u jixħtuhom fil-ħuġieġa tan-nar. Hemmhekk ikun hemm il-biki u t-tażiż ta' snin. Imbagħad il-ġusti jsiru jiddu bħax-xemx fis-saltna ta' missierhom. Min għandu id-nejn ħajisma. Il-kelma tal-mulej. L-istedina ta' Ġesù tirrepeti ruħa diversi drabi fil-Vanġelu. Min għandu id-nejn ħajisma. Qed jgħidlek għaliex il-kliem li għadna kemm smajna li huwa t-tifsira li jagħti ta' waħda mill-paraboli, l-parabola tas-sikrana fl-għalqa, propju huma kliem li jimpenjawna ħafna. Jista' jkun ukoll wieħed jgħid imma kemm huma kliem qawwija dan li meta l-mulej jitkellem dwar il-konsegwenzi tal-għażliet tagħna. Anki għaliex l-għażliet tagħna ħafna drabi mhumiex għażliet daqshekk definittivi huma mmarkati min-nuqqas ta' ħila tagħna, mid-djufija tagħna, mil-vizzi li nkunu waqgħuna fihom. Ir-responsabilità tal-irġiel tagħna mhix dejjem titlob kastik daqshekk definittiv bħalma huwa dak li referi għalih Ġesù meta jitkellem fuq il-ħuġieġa tan-nar u l-post etern tal-biki u t-tażiż ta' snin. Wara nifhmu napprezzaw l-istituzzjonijiet kollha fil-pajjiż jgħinuna nagħmlu għażliet dejjem aħjar. Bħalma huwa wkoll l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika
li xogħol tiegħu huwa delikat ta' responsabilità kbira wkoll huwa sejħa biex lil kull min qiegħed fl-awtorità, lil kull min għandu il-jett, il-poter u dritt juża it-taxxi li jagħti l-poplu, il-ġid tal-pajjiż, dejjem jagħmlu għall-ġid komuni skont regoli ta' kontabilità jew accountability, ta' trasparenza, ta' korrettezza. U allura din il-ħaġa hija essenzjali għaliex tgħinna mhux biss nagħmlu għażliet tajba imma wkoll nagħtu risposta tal-aġir tagħna. Wara kollox il-mulej juża l-parabola tas-sikrana biex jitkellem fuq il-paċenzja tiegħu. Hemm minnhom fil-parabola tiegħu l-għadu jiżra s-sikrana mal-qamħ u jgħidulu aqlaħħa s-sikrana jgħidlhom le għax nibżal jekk naqla s-sikrana naqla wkoll meta mbagħad jiġi mument il-ħsad wieħed jagħmel l-għażla li hemm bżonn issir. Mela il-parabola hija wkoll dwar il-paċenzja tal-mulej imma wkoll dwar ir-responsabilità ta' kull wieħed waħda minnha. Hemm għażliet tajbin u ħżiena li se jkollhom konsegwenza. U waħda mill-mansjonijiet importanti ta' dan l-uffiċċju ta' din l-istituzzjoni li aħna qed infakru l-25 anniversarju tagħha hija proprju dan il-fatt li hemm xi ħadd li fil-verifika tal-accountability u tat-trasparenza qed jgħinna biex inħadmu l-istat ir-responsabilità tagħna b'mod aħjar. Min għandu widnejn ħajisma. Ħafna drabi nisimgħu b'sitwazzjonijiet fejn inħossuna umiljati għaliex dak li suppost qed jintuża l-ġid komuni jispiċċa l-vantaġġ ta' ftit u għal l-interess personali tagħhom. U di xi ħaġa li tumiljana li x'aħna bħala ċittadini inħossuna gburin meta l-istituzzjonijiet tagħna mill-kbir saż-żgħir il-kol kemm aħna skont ir-rwol tagħna naħdmu għal ġid komuni u l-interess tagħna jkun li aħna ingawdu mill-ġid ta' kulħadd. U din hija xi ħaġa li hemm bżonn nitolbu għaliha bl-interċessjoni tal-qaddisin. Illum infakru fl-għal tan-nanniet tagħna għaliex għandna u ġwakkin in-nanniet ta' Ġesù jirrappreżentaw dan id-dialogu bejn il-ġenerazzjonijiet. Aħna llum qegħdin hawnhekk biex nimpenjaw ruħna għal soċjetà fejn il-kontabilità mhijiex kelma kera, it-trasparenza lanqas u responsabilità. Imma aħna nimpenjaw ruħna anke b'sens ta' ġustizzja għal min ħadem u ħallilna patrimonju kbir. F'kull familja il-ġenerazzjoni tiż-żgħażagħ għandhom għażla bejniethom jew jisparpaljaw dak li rċivew minn ta' qabilhom jew iħadmuh biex jikber. Aħna fil-festa ta' Sant'Anna u San Joaquin nitolbu li fil-familji kollha il-ħidma tal-ġenerazzjonijiet ta' qabilna tgħinna u tixpronana, tinkoraġġina biex inkunu responsabbli anke mal-ġenerazzjonijiet futuri ma dawk li għandhom jiġu. Wara kollox dak li jsir biex l-affarijiet isiru sew skont il-prinċipju tal-ħakma ta' dritt jew inkella tal-leġittimità skont il-kriterju ta' trasparenza u ġustizzja distributiva huwa
garanzija ulterjuri li aħna inkunu ġusti meta qabilna, ma'na nfusna u meta warajna. Illum ma nistax ma nfakkarx il-San George preka li ħadem għal ġitt tal-poplu tagħna bliżjed bit-tagħlim. U kien jgħid it-tagħlim u l-għajn ta' kull ġitt. Aħna nitolbu biex il-poplu tagħna bl-interċessjoni ta' San George preka isib mill-jalmu is-sens ċiviku veru li inti jekk tagħmel ħsara lill-patrimonju tiegħek mhux qed tagħmel ħsara biss lill-ħadd ieħor imma anke lilek innifsek u lill-uliedek u qed tkun inġust ma' min ħallilna patrimonju sabiħ. Illum hekk bl-interċessjoni ta' dan il-qaddis Malti li miet 60 sena ilu nitolbu li aħna nkunu dejjem konxi tar-responsabilitajiet tagħna u tal-fatt li aħna rridu nagħtu kont ta' kif inħadmu ir-responsabilitajiet tagħna. Nafdaw allura x-xewqat u t-talbiet tagħna bl-interċessjoni tal-qaddisin b'mod speċjali Sant'Anna u San Joaquin, nitolbu wkoll bl-interċessjoni ta' San George preka biex il-mulej jisma' it-talb tagħna u jagħtina dak kollu li għandna bżonn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej ukoll għall-uffiċjali kollha pubbliċi biex inti tħarishom minn kull ingann, minn kull tentazzjoni, minn kull ħażen. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Kun int mulej il-ħlas tal-qaddija fidili tiegħek li jagħtu ħajjithom biex fl-istat ikun hemm sens kbir ta' ġustizzja soċjali u korrettezza. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Mulej rattab il-qlub qiegħ satana biex dak li ngħidu, naħsbu u nagħmlu ma nħarsux biss lejn l-interessi f'qar tagħna imma lejn il-ġid ta' kulħadd. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Nitolbuk mulej għall-pajjiżna biex tkattar fina l-għaqda s-sliem, l-armonija soċjali u l-ġustizzja soċjali. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej bl-interċessjoni ta' Sant'Anna u San Joaquin għandna n-nied kollha għall-ġenerazzjonijiet ta' qabilna biex aħna nkunu deni tal-erf u l-għaqal tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej bl-interċessjoni ta' San George preka biex inti tkompli żejjen il-Knisja f'Malta b'saċerdoti qaddisin u b'vokazzjonijiet għas-saċerdozju. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Nitolbu għall-membri kollha ta' Soċjetà Mwaqfa minn San George preka, is-Soċjetà tad-Dutrina Nisranija Mużewum biex ikomplu f'pajjiżna u barra minn Malta il-ħidma tagħhom ta' missjonarji tal-kelma. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Nitolbuk mulej tilqa' t-talb kollu tagħna. U bl-interċessjoni tal-qaddisin tiegħek tħarisna tagħtina d-den u l-paċi. Bi Kristu sidna. Amen. Thank you.
il-buħuti biex il-sagrifiċu tijaj u taqom ikun joġob lill-Alla l-Missir li jista kollox. Il-għalmu lejn minnejn il-sagrifiċu għal-tifħiru glorja ta' jismu għal-kiġi tana u tal-knisja mqadsa kolla tijom. Il-għamu lejn dawn l-offerti li bil-qima kolla għedin namlulek u għatina sen fil-barka li jintwet lill-Abram u lill-Nislu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Mieku kol. Nerfow lubna l-fuq. Nerfow mlej l-mulej. Nizuħaj l-mulej għall-latana. Ek sewa u xira. Sewa u xira ta' sew mulej missir għaddis għall-ta' dijem li tista' kollox. Tajjeb u taġi ta' salvazzjoni tana li dejmu kullimkien inrodu lek ħajr. Li lek tfaħħar il-ġema tal-qaddisin fis-sema. U l-ġieħ li jint tagħtihom għall-merti tagħhom u ġieħ moti lill-istess doni tiegħek. Intallimna bl-eżempji ta' ħajjithom u tieqaf magħna bil-għajnuna tat-talb tagħhom. U aħna mdawrin minn sħaba kbira ta' xhieda b'qalbna qawwija niġru triq li għandna quddiemna biex niksbu magħhom il-kuruna tas-seb minn suġa minn wart li qatt ma tindbiel bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mal-ġema kotrata l-qaddisin, intennu l-innu ta' tifħir tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-Smirtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smawijiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smawijiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina għall-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati, ħal ħobs, rattil ħajr qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu ukulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li kla ħall-kalċi reġa' rattil-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerred għalikom u għall-bnedmin kollha għall-mafra tad-nubiet, għamlu dan tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Inħabru mewtijek mulej, inxandru bil-fer il-qawmin tijek, nistennewk sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Noflulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Unrodulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċo kontana nitolbu li l-Ispirtu s-Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħolli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Veġin imqatshom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, man-nannit ta' Ġesù, Sant'Anna u San Ġwakkin, ma' San Giorgio Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberja tiegħek. Sam il-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħru kun sebħu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jiena tal-ilek Alla Missier li tista' kollox fl-imkien mal-Ispirtu s-Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu l-iben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikulli trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum,
Afrinna nubitna, palmanaf l'ilminu hati alina. La dahalni shu tijri is dehlisna middeni. Ehlisna nitolbuk mulei min kuldeni. Atina fitiebo aninatiak il paci fisminna. Jinkunu hil sa dejem midnub, omharsa minkul inquit. Ahna unistenneu unittamau ilena ulmigia, ta salvatur tana Gesù Cristo. Ashtie chi ha salpna l'awwa vil gloria al Dei. Mulei Gesù Cristo liat dell'apostli tiak, in allilcom islim naticom islim tiai. Lat haris lein dnubietna. Is da haris lein il fidi tal knisia tiak. Ati aslimula dalin trit fia, intli taishu saltan. Al dejem ta dejem. Amen. Il paci tal muleit kun dejem mago. Mie kupol. Atul paci lil shushin. Il gisem flim kim maddem ta sidna Gesù Cristo. Ikun misio lilna isan nubio al hayet ta dejem. Aruf talla litnekhi nubita tunia enna lina. Aruf talla litnekhi nubita dinia. Atina il pace. Mulej Gesù Cristo bil-Alla l-ħaj. Bil-mewtija kifrit minnek il-missiru bil-ħidma tal-Ispirtu s-Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddistijek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Gesù Cristo nitolbok li din it-qarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Dan hu l-ħaruf tal-Alla, dan hu li neħidnu bih tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda jgħid biss kelma waħda u ruħi tkun il-fejn.
nitolbu. O Alla, intirit li jibnek il-wahdini jitwilet mil-bniet nedmin biex misteru tal-ħaġib il-bnedmin jihdu t-twelid ġdijt minnek. Fit-jiba tijak ħares lil-dawk li intitit ma bil-ħobs tal-uliet u għaddisom bil-spirtu tal-adozzjoni bi Kristu Sidna. Fil-fatt li inawgura mill-ġdid lill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika u lill-personalitajiet distinti li onorawna bil-preżenza tagħhom, nitlobkom li bl-interċessjoni ta' San Giorgio Preka u llum ukoll ta' Sant'Anna u San Joaquin nitolbu ħafna l-pajjiżna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, kolliben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Roddu ħajr lill-Alla.